Mill-pajjiżi kollha membri fl-Unjoni Ewropea, Malta is-sena li għaddiet kellha l-ogħla rat ta' persuni li ggradwaw u bdew jaħdmu fl-istess perjodu. Dan joħroġ mill-aħħar ċifri tal-Eurostat, l-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea. Mill-istatistika jirriżulta li fl-2023 Malta kellha rata ta' 96% tal-istudenti li sabu jaħdmu mill-ewwel wara li gradwaw. Dan hu ferm ogħla mill-medja Ewropea ta' inqas minn 84%, differenza ta' aktar minn 12% favur l-istudenti f'pajjiżna. Il-Eurostat qal li r-rat ta' gradwati li sabu impjieg is-sena l-oħra qabżet 80% f'aktar minn 22 pajjiż tal-Unjoni Ewropea, waqt li fl-ewwel postijiet wara Malta ġew pajjiżi ferm akbar minnha bħall-Olanda u l-Ġermanja. Jirriżulta wkoll kif ir-rata gradwati li sabu impjieg f'pajjiżna kienet l-akbar waħda li qatt ġiet irreġistrata sal-lum fl-istorja lokali. Dan grazzi wkoll għall-investimenti bla preċedent li baqgħu jiġu attirati fostna u offrow firxa wiesa ta' opportunitajiet fatta setturi. Imqabbel ma' sena qabel, ġifri fl-2022, ir-rata pajjiżna telet bi kważi 6%. Meta f'dik is-sena partikolari, l-istudenti lokali li sabu impjieg kienu laħqu inqas minn 90% għalkemm xorta livell għoli ħafna. Min-naħa l-oħra, l-aktar studenti gradwati li baqgħu ma sabux impjieg matul l-2023 kienu dawk fl-Italja, b'mod partikolari fer-rata irreġistrata kienet inqas minn 68%. B'dan ifisser li kważi terz tal-istudenti gradwati f'dan il-pajjiż ġar tagħna kienu fil-fatt qiegħda. Wara l-Italja kien hemm il-Greċja b'rata ta' aktar minn 72% u Rumanija b'rata ftit inqas minn 75%.